Iċ-chairperson tal-Ene Malta Ryan Fava ddikjara pubblikament li ma kinux qed jistennew din il-mewġa taqtuħ ta' dawl tant illi saħaq illi għalih din kienet sorpriża. Dan hekk kif f'kummenti lill-ġurnalisti Ryan Fava saħaq illi d-domanda li qed jesperjenzaw bħalissa hija fi kliemu allarmanti tant illi spiċċa ammetta li ċerta żoni f'Malta qed ikollhom load ta' elettriku daqstant qawwi illi qed jinkwetaħ. Huwa saħaq ukoll li temperaturi rekord ġabu magħhom load fuq is-sistema, xi ħaġa però illi hu u l-kumplament tal-entità ma rawx ġejja. Dan anke hekk issa il-mudell ekonomiku jidher ċar li huwa wieħed ibbażat fuq ammonti kbar ta' baranin illi ġejjin kemm biex jaħdmu u kemm biex iżuruna fuq btala u għalhekk din it-tip ta' domanda kbira hija wkoll prevedibbli għal fatt li l-popolazzjoni ta' Malta qed tkompli tiżdied sena wara l-oħra. Min-naħa tiegħu Fava saħaq illi din il-kriżi fid-dawl skontu mhux bħal tal-2023 għaliex 3 snin ilu kien hemm firxa wiesa'. Madankollu dan il-kollass fis-sistema li rajna tul din il-ġimgħa jidher li huwa wkoll wieħed inkwetanti anke għal fatt li saru ċerta xogħlijiet. Minkejja dan però il-maġġoranza tal-lokalitajiet f'Malta u Għawdex xorta sfaw milquta bi kbir. Intantu semma fost l-oħrajn is-sitwazzjoni fil-Belt Valletta u kif il-kapitali intilaqtet bi kbir. Fava qal li x-xogħlijiet fil-Belt Valletta kellhom jibdew wara ħsarat illi seħħew. Fava jgħid illi anke generator diffiċli tieħu l-belt minħabba l-aspett storiku tal-istess kapitali. Skont iċ-chairperson tal-Ene Malta kollox jinsab taħt kontroll anki jekk l-Ene Malta mhux qed tippubblika l-lista sħiħa ta' postijiet milquta minħabba li skont Fava il-website timmarka biss dawk imsejħa high tension outages. Dan kollu fil-verità qed juri biċ-ċar il-mod kif il-Labor jigverna mingħajr pjan fit-tul għaliex wara 14-il sena ta' żieda eżorbitanti ta' baranin xorta waħda ma laqax għal din is-sitwazzjoni anke jekk l-istess Labor fl-2013 permezz tal-Ministru Stilla tal-Enerġija Konrad Mizzi kien qal lill-poplu illi l-qtuħ tad-dawl kien ser ikun xi ħaġa tal-passat.